Il-Ministeru għall-Edukazzjoni nieda 6 skemi ta' burus ta' studju fuq sma u livelli varji b'investiment rekord ta' 8 miljun euro fondi nazzjonali u Ewropej. Fil-fatt dawn l-iskemi jitrattaw fost l-oħrajn l-arti, l-isport u l-lingwi b'taħriġ moti wkoll u varjat kif jibqa' tiela sa' livell postdottorat. Segretarju Permanenti tal-Ministeru Matthew Vella innota kif dawn il-burus ta' studju jimxu id fit mal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni. Strateġija nazzjonali li titkellem il-persuna fiċ-ċentru u dawn il-borus ta' studju propju qed jaraw li trasformazzjoni ssir u ninvestu dirett fil-persuni. Li żagħżugħ li jista' japplika għal dawn il-borus huwa ta' 11-il sena. Persuni oħrajn u żgħażagħ oħrajn jistgħu japplikaw għal boros ta' studji differenti biex komplu ikabbru l-ħiliet. Dawn il-boros ta' studju saru konsultazzjoni u dialogu sħiħ mal-industrija u ma' stakeholders oħra biex naraw li ċ-ċittadini tagħna jkunu aktar persuni holistiċi. Il-Ministru responsabbli Clifton Grima spjega s-sinifikat tal-investiment b'saħħtu li qed isir f'dawn l-iskemi. Il-fatt li din is-sena din investu ma' 8 miljun euro f'dawn il-boros ta' studju jikkonferma l-viżjoni tagħna, viżjoni li dejjem ninvestu fir-riżorsa umana u anke l-konvizzjoni u l-arfien illi l-Maltin u l-Awċin għandhom il-potenzjal u allura jrid ikollhom l-opportunitajiet sabiex dawn itejbu dawk li huma l-ħiliet tagħhom. Dawk interessati huma mħeġġa jiksbu aktar informazzjoni minn fuq is-sit myscholarship.gov.mt.